Fl-ewwel intervent wara l-ħatra tiegħu bħala deputat mexxej Laburista l-affarijiet tal-Parlament, Lewis Grech qal li jrid jagħti kontribut fil-bidla li għandu bżonn pajjiżna li mhijiex biss limitata għal bidla fil-gvern. Ma jistax ikun li jibqa' jkollna pajjiż li kull darba li jkun hemm elezzjoni tkun ta' trauma għal nofs il-poplu. Li aħna nibdew nibżgħu li 50 minna iħossuhom medda jekk huma ħajtilfu elezzjoni. Dik hija tip ta' bidla wkoll li aħna nixtiequ li jkun hemm. Lewis Grech tkellem ukoll fuq il-ħtieġa ta' bidla l-aħjar fil-valuri fejn issir bidla u riforma fil-ħsieb biex jitneħħew il-preġudizzji. Aħna rridu li jkun hemm titjib, upgrading fuq il-valuri ta' dal-pajjiż tas-soċjetà tagħna. Upgrading fejn aħna nieħdu li inti ħajkollok il-meritokrazija, l-imparzjalità, jekk inti ħajkollok il-trasparenza, il-kontabilità tal-gvern ma tkunx iktar ikkonsidrata bħala xi ħaġa impossibbli, però aħna nemmnu li hija xi ħaġa illi tkun fundamentali fil-prijoritajiet ta' dan il-pajjiż. Grech qal li jemmen li l-politiċi rridu jitalmu li r-rispett irid ikun igwadanjat u mhux mixtri. Iċ-ċittadini jeħtieġ li jkunu trattati b'aktar rispett u fuq kollox jingħataw aktar saħħa. Ikonna relazzjoni onesta maċ-ċittadin, din hija tip ta' affarijiet li aħna nixtiequ jekk aħna ikonna il-possibilità li gvernaw u mmexxu dal-pajjiż. Tkellem ukoll fuq il-ħtieġa ta' għajnuna lin-negozji u l-ħtieġa li l-familji kollha jlaħqu mal-ħajja. Il-Partit Laburista jemmen li jista' jkun il-katalist biex iwettaq il-bidliet li hemm bżonn fil-pajjiż fejn Malta tkun maquda. Il-konferenza tal-aħbarijiet kienet indirizzata wkoll mill-mexxej Laburista Joseph Muscat li qal li Lewis Grech se jagħti esperjenza lill-Partit Laburista u ħliet f'diversi joqsma. Bil-ħatra tal-Lewis Grech illum nemmen li ġibna value added kbir għal Partit Laburista imma aktar minn hekk value added enormi għal pajjiżna. Joseph Muscat qal li Lewis Grech ikun deputat Prim Ministru formidabbli. Nemmen li llum pajjiżna akkwista bil-servizzi ta' persuna illi kemm il-darba il-poplu jagħtina l-fiduċja konvint li ħajkun deputat Prim Ministru formidabbli. Il-mexxej Laburista deskriva r-riżultat tal-votazzjoni bħala vot ta' fiduċja b'saħħtu u sinjal ċar mill-eruq tal-Partit Laburista. Qal li hemm konvinzjoni li dan se jkun tim formidabbli għal pajjiż. Joseph Muscat irringrazzja wkoll lil Anġlu Farrugia għal kontribut li ta' fil-kariga u żied li Farrugia jibqa' relevanti ħafna għall Partit Laburista.